Wassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Antonello Bella jselmilkom jagħtikom merħba l-81 programm sensiela botta u risposta. Din il-ġimgħa qegħdin tarf waqfa internazzjonali u kif qegħdin taraw miegħi llum għandna l-pjaċir li jkollna magħna lil ħadd li Father Hilary Tagliaferro. Father l-ewwel qed insellimlek. Sellimlek, grazzi. U grazzi inti tal-li aċċettajt l-istedina tagħna li nagħmlulek din l-intervista qasira. Miegħi wkoll għal dina l-ewwel parti tal-intervista għandna lil Mark Xkembri u lil Roberto De Brincat. Mark, Roberto, l-ewwel qed insellmilkom. Nitlobkom tixgħelu il-mikrofon. Nsellimlek Antonello, nsellem il-Mark u l-Father Hilary u nirringrazzjah tal-li aċċetta l-istedina tagħna u nsellem minn dawk kollha tisegwuna. Minna nagħti l-tajjeb lil kulħadd inklusilkom u għatassew ta' pjaċir għalija personali li nitkellem ma' Father Hilary u l-kumplament ta' segwaċi tagħna. Fakrukom ukoll li apparti d-domandi li għandna preparati aħna lejla, jekk forsi hawn minn minnkom għandu xi domanda u xi kurzità biex jistaqsi lil Father, feel free li titlu fis-sezzjoni tal-kummenti tagħna u staqsuna domandi li tixtiequ staqsu appuntu lil Father Hilary. Għandna diversi domandi għal din is-sija u iżjed x'insaqsuk u nibdew bl-ewwel domanda Father. Kif nibtet l-imħabba tiegħek lejn il-futbol u kif bdejt involvi ruħek fl-sports? Ftit ta' snin ilu meta fetaħ il-ground tal-Luxor kienu talbuni biex nagħmlilhom frażi biex kienu se jagħmlu plakka. U jiena għedtilhom fil-ħajja u l-bniedem jitwieleb xi passjoni. Dil-passjoni jew jekk ma jitwilidx biha jista' jakkwista fil-ħajja tiegħu. Jew kemm titwiled biha, jew inkella issiba f'ħajtek, inti il-passjoni tittamela with love. Dik il-kelma li għamilt. U l-passjoni jekk ma tkunx bimħabba vera, allura ma tikbirx. Jiena kelli xorti li nitwieled biha, mhux kulħadd jitwieled bihom. Imma jien kelli xorti li nitwieled bil-passjoni tal-futbol. U baqgħet ġo fija. Omri kollu llum għandi 90 sena u għadni b'din il-passjoni tal-futbol. Hawn min ma jitwilidx biha jgħidu dilettanta xejn. Imma jekk irid ifittex il-passjoni u jsiba. Jiddependi mbagħad kif se titratta l-passjoni tiegħek. Jekk titratta b'imħabba u tidħol għaliha bir-ras sewwa b'imħabba kbira, int se jkollok sodisfazzjon kbir f'ħajtek. Tajjeb Vilderi nistgħu ngħidu li għalek sallum issegwi kollox. Il-lokal inqas ħafna mill-insegwih. Imma internazzjonali ġifieri insegwi kull flaxija kemm logħba futbol preferixxi nara. Wara l-futbol mbagħad għandi passjoni oħra kbira li hija l-mużika, jekk m'hemmx futbol mużika. Minix passjonat biex nara l-films, għax jgħajjuni fit-tul, imma l-mużika inħobba, mużika klassika, mużika jazz, semmi li trid, anki l-ballet u d-drama, daw inħobbhom dawn l-affarijiet, għandi l-passjoni għalihom. U il-ħajja tiegħi mimlija bihom. Barra responsabilitajiet tiegħi bħala saċerdot hawnhekk fil-Millennium Chapel. Fil-fatt ukoll il-Millennium Chapel minn fejn qegħdin inxandru il-programm tal-lejla u koll nirringrazzjawk tal-li ospitajtna għal din x-xandira. Mark, it-tieni domanda jogħġbok?
Father Hillary huwa sinonimu mal-Agustinjani ta' ħattarxien. Kien għalhekk li spiċċajna narawk bħala coach ta' Hibernians lura fil-passat. Jiena studjajt Ruma. Meta ġejt minn Ruma, is-superjuri tiegħi batuni ħaltarxiel fej twilit ukoll u fej għexet kienet tgħix u għadha tgħix il-familja tiegħi. Imma batuni ħaltarxiel fejn jien naf il-patrijiet tagħna xogħol kbir kienu qegħdin jagħmlu hemmhekk. U poġġewni bħala direttur tal-oratorju ta' ħaltarxiel. Hemmhekk jiena kont għadni żgħir kelli appena 26 sena. Bdejt nilgħab il-futbol, komplejt nilgħab il-futbol, weġġajt minn Ruma u rġajt komplejt nilgħab. Ruma għamilt 4 snin, labt ħafna futbol. Mal-università u mal-kulleġġ fejn kont. Imma mbagħad meta ġejt ħaltarxiel, bdejt niġbor it-tfal miegħi madwari, kien hemm diġà numru sabiħ ta' żgħażagħ, komplejna norganizzaw ruħna u hemmhekk sibt il-ħajja tiegħi għamilt 10 snin sbieħ ħafna. Nilagħbu l-futbol fil-5-a-side, għamilt timijiet tal-Under 16, organizzajt League tal-Under 16, District League tal-Under 16, għal-ħaltarxiel u raħa ġdid. Naħseb jiena li kelli sem biex ir-rivalità li kienet teżisti bejn ħaltarxiel u raħa ġdid naqqasta. Il għaliex infatti xi ħaġa li naħseb l-ebda coach fid-dinja m'għamilha. Jiena kont coach kemm tal-youth teams, il-minors, konna ngħidulhom dak iż-żmien. Tal-Hibs kif ukoll tal-Rainbows. Il għaliex it-tfal kollha li kienu jiġu l-oratorju u tellajthom jien b'daqsxejn ground li kien hemm u bil-faċilitajiet illi kellna dak iż-żmien. Ma kienx il-faċilitajiet li għandhom illum. Imma insomma, imma daw mbagħad jiena kienu f'leagues differenti, Rainbows għalihom għax kienu second division u l-Hibs kienu fil-first division u kellhom kienu league tal-ihom. Għala kien jilagħbu għamil ranġajna mal-MFA konna biex ma jtuhomx fixtures fl-istess ħin u ranġajtu ħassib iż-żewġ timijiet. Kellna suċċess, irbaħna ħafna kampjonati, 3 snin wara xulxin. Niftakar tal-Hibs jien bħalissa irbaħna il-lig tal-Under 18. Jiġifieri it-tfal jilagħbu l-futbol kontinwament hemmhekk, telgħu teknika kbira, u mbagħad telgħu wkoll biex jiġu magħżula fil-first team u jiena awtomatikament imbagħad għaddejt għall-first team tal-Hibs. Hekk dħalt fit-timijiet kemm tal-Hibs kif ukoll tal-Rainbows. Bit-tfal li kien hemm fl-oratorju u li saru plejers ta' dawn iż-żewġ timijiet. Għax jien ma kontx nindaħal fejn iridu jirreġistraw. Kienet dejjem libera, ħadd ma qed xi ħadd isma' mmur irreġistra mal-Hibs jew mur irreġistra ma' Rainbows, ħallejta libera f'idejhom biex jagħmlu huma. Però kienet sodisfazzjon kbir li kellna suċċess ħafna. Għadhom sal-lum jorganizzaw kull sena li snin li nagħmlu laqgħa kbira tal-ex-membri sa dak iż-żmien. U nixtieq minn hawn nirringrazzjahom ukoll ta' dan l-affett u ta' dan is-simpatija kbira li għandhom lejja bħala sens ta' ringrazzjament għal dawk is-snin sbieħ li huma laqqas jafu kemm taw lili. Jiena tajthom forsi xi ħaġa, imma huma lili tawni ħafna. Roberto, Mela, għandna ġan salimlek Father Hillary. Kif tikkumpara l-livell tal-coaching fis-snin 60, 70 ma dak li huwa fil-preżent? Kif inhu fil-preżent ma nafx, però fi żmieni jiena kont fil-kumitat tal-MFA ma' Joe Griffiths u bdejna l-coaching courses aħna, kondatni ma tħallx fit-technical center, però dak iż-żmien ma kien assolutament xejn. Bdejna l-kuntatti mal-FIBA, ħloqna l-korsijiet għal-coaches ma' Joe Griffiths, u mbagħad meta sirt
fil-bidu ta' snin 80, meta sirt technical director ta' ċentru ġdid, meta sar President George Abela, skont technical director ta' timiet nazzjonali u anki ta' ċentru tekniku ta' Ali. Hemmhekk kellna korsijiet regolari tal-coaches, bdejna sistema tal-coaches bil-kategoriji ta' first category, second to third to ta' amateur. U minn hemmhekk illum sviluppaw ħafna, nieħu pjaċir ngħid li l-UEFA u l-FIFA taw daqqatit kbira fihom din l-organizzazzjoni. U llum hemm korsijiet regolari li jsiru mill-MFA. Professjonalment u teknikament naħseb li sviluppaw. Però qed ngħidlek illum m'għandix dak il-kuntatt u dik il-knowledge x'inhu jiġri eżatt. Naf li fi żmien 80 kellna numru sabiħ ta' coaches li ħolqu li marru mbagħad fin-nurseries u n-nurseries tagħna żviluppaw illum hemm 45 nursery attiva fil-Youth FA. Dal-aħħar sar kambjament, il-Youth FA ma tixtieħu ħsieb il-leagues tal-Under 16 di għaddiet fidejn l-MFA, fidej il-sistema nħobb il-futbol, din ukoll nħobb il-futbol hija xi ħaġa li ħloqta jien, li għaddiet miċ-ċentru sport edukattiv li kelli fil-Marsa, għaddiet mbagħad meta mort jien xtaqali. Fuq Nersi sanna parti estensiva fit-tieni parti wkoll fader illi se niktar nifru fid-dettall. Però sandi kurzita jiena 4-4-2, 3-5-2, żona minn marking kienet l-iktar sistema li kont komnu du tuża. Teknikament, ġifieri. Eżatt, u bħala tattika. Bħala tattika, bħala coach, jiena kont tallimt ħafna minn dak li kienet jagħmel Herrera fi żmienu mal-Inter, illi għaqad sewwa d-difiża u mbagħad hemmhekk tieħu l-konfidenza biex tattakka. Id-difiża li jkollok almenu 3 key positions, goalkeeper tajjeb, center half tajjeb u attakkant tajjeb u midfielder tajjeb. Daw kollok daw il-key players illi jkunu ta' teknika għolja tista' taqqad imbagħad kważi tilab il-min trid. Għamilna suċċess aħna teknikament mal-ħib speċjalment fil-logħbiet li labna ma' barra. Dejjem kellna riżultati tajbin, ġibna riżultati tajbin mal-Arsenal, mal-Milan, kienu dak iż-żmien kienu friendlies. Imma mbagħad l-aħjar riżultati li ġibna kien kontra Manchester United, Spartak Tirnava, daw li niftakar bħalissa anki Servett, kollha kienu riżultati għalina bin-nuqqas ta' faċilitajiet li kellna aħna ma kien hemm xejn. Jiena niftakar it-tim nazzjonali biex jinżel jittrenja l-Marsa rid jaqbeż il-gate biex ituna permess. Jiena kelli mur għand il-gvernatur dak iż-żmien il-head tas-servizzi Malta nittallab biex iħalluna nużaw il-grounds tal-Marsa li kien l-uniku ground tal-ħaxix li kellna Malta qabel il-partita tal-Manchester United. U kien l-lum nirringrazzjaw għax kien tagħna ċans nagħal xahar u nofs nitrenjaw fuq il-ħaxix biex ippreparajna il-partita kontra l-United. X'tiftakar minna dik il-logħba? Niftakar ħafna affarijiet, niftakar l-ewwel net ir-riżultati. Ir-riżultati l-ewwel lek ġew Old Trafford meta l-gazzetti kollha kienu qegħdin jgħidu li se jduna 10 u iżjed għax konna waiters, il-plejers tagħna kienu waiters. Tlifna 4-0. U ngħid ukoll tlifna 4-0 bil-konfidenza żejda li ħadna aħna tant konna qed nilagħbu tajjeb. Il għaliex fl-ewwel ħaft rajna 2-0, u mbagħad donnu issa jew l-entużjażmu tiegħi għax irid nieħu parti mit-tortien. Għax jiena bdejt infaħħar u ngħidilhom komplu nilagħbu kif qed nilagħbu u da. U konna prudenti ħafna matul l-ewwel ħaft
U kif għedlek ħadd naħseb id-difiża kena goalkeeper Freddy Mizzi, kien goalkeeper tajjeb ħafna. U mbagħad id-difiża kienet tajjeb għal Freddy Derija, mar Theobald it-tnej, Lewis u Eddie, kien hemm players tajbin ħafna. Young, Bakil, ċikku Mifsud, niftakar per eżempju li nsemmu ċikku Mifsud f'dik il-logħba Kien intilef. kien intilef. Għax dak qabel tlajna Manchester waqafna Londra u kien hemm logħba kien hemm l-Arsenal qed jilagħbu morna l-Arsenal naraw din-logħba. U wara dik il-crowns kollha inqala minn mal-grupp li konna aħna u ma setax jiftakar fejn kienet il-hotel. U dik kienet esperjenza kera għalija illi dan it-tifel, għax tifel kien għadu kellu 16 sena kellu. Infatti, probabbli li kien fuq il-passaport tiegħi. Għax dak iż-żmien ma kienx ma jkunux għandha passaport. U meta mort l-assa ta' Londra ta' waħda distret f'Londra fejn kienet il-hotel, għalli il-web il-policeman hemmhekk għalli hawnhekk mijiet kuljum jintilfu ta' tfal ta' għetlu jena tiegħi qed nissali fil-tex. Però għal-grazzja tal-la ċikku ħadem brasu, kien kalm, sab għajnuna hemmhekk li waslu Manchester u nsibuh jistennina fl-istazzjon tal-ferrovija meta wasalna aħna. U dik solvitilna problema għax kieku ma nafx bliema moħħ kien se jkun naffrontaw il-partita. Il-partita tlifna b'xej fl-ewwel ħaf, għalajna tnej, mingħajr tort tal-goalkeeper, ta' Freddy. U mbagħad fit-tieni ħaf avvanzajna daqsxejn iżjed il-qudiem il-logħb, abbużajna biex ngħid hekk. Bi Freddy Derija javvanza iżjed biex forsi nattakkaw insibu gol, u naħseb hemmhekk qabduna mbagħad żewġ gols oħra. Imma r-riżultat ta' 4-0 kienet risposta kbira għal min kien qed jgħid li se jtuna 10 u 12. L-ikbar risposta mbagħad ingħatat fil-logħba tal-istadium. Mbagħad fil-logħba tal-istadium ovvjament aħna kellna l-vantaġġ tal-ground għax konna għandna l-Empire Stadium. Kienet atmosfera sabiħa ħafna. Ippakkjajna kull rokna tal-ground bil-kontroll tal-ballun, dak il-kontroll tal-ballun li huwa moda għal Guardiola llum. Dak iż-żmien kienet xi ħaġa innovattiva bil-possess tal-ballun kontinu f'idejna ġo l-stadium u għalhekk ma ħallejnihomx l-ebda mod ikunu perikolużi għall-asti. U konna noħolqu storja ikbar kieku fl-aħħar minuti tal-logħba Franz Scherri li ġie ċans tad-deb kien sfortunat li ma tefgħux jux-xibka. Għax kieku ir-riżultat kien ikun ikbar u iswa'. U ma nafx qabel ma morru għall-riklami, Roberto, qabel ma jħallina forsi għandu xi domanda oħra jistaqsi lill-fader ħalli ma tkun nistgħu mmorru għat-tieni parti forsi Mark għandu xi kummenti wkoll. Jiena ovvjament niftakar il-fader meta bdejt nifrekwenta n-nurseries f'Malta fl-87 u fl-88. Forsi sakemm domt involut fader inti fil-futbol Malti, kif rajtu jiżviluppa l-nukleu tan-nurseries, il-livell, l-organizzazzjoni, l-infrastruttura, kif taraw meta kkumparati ma' dawk iż-żminijiet? Ngħidlek, dak iż-żmien ma kenniex il-faċilitajiet li hawn illum. Żgur. U dik kienet opera kbira ta' George Abela, l-ex-president tal-MFA, u mbagħad Norman Darman Indemajo kompla fuq. Meta jien kont technical center. Konna kritikati ħafna minn clubs illi ħsibna biex nibnu il-technical center u l-training grounds qabel ħadna ħsieb li nirranġaw il-ħaxix tal-istadium. Infatti l-floodlights, l-ewwel floodlights li twaħħlu Malta, ma kienux fl-istadium, imma kienu fil-training ground. U din ridnija forza għaliex aħna ma ridniex illi l-plejers tagħna jibqgħu jittrenjaw fil-kondizzjonijiet li kellna qabel. U rnexxielna. U mbagħad wara twaħħlu il-training ground
wara training grounds u mbagħad sena wara jekk mhux sentej, waħlu anki l-floodlights fl-istadium nazzjonali. Il-paragoni huma diffiċli, d-dinja nbidlet fil-futbol mhux biss Malta, imma fid-dinja kollha. Illum ma ġew dawk il-plejers individwali li konna nafu bihom, mhux Malta biss, id-dinja kollha. Semmi llum Ronaldo spiċċa, Messi spiċċa, daw kollha kibru u ma sostwejhom ħadd. M'għandniex plejers individwali. Bħala l-logħba żviluppat u saret iżjed fast, inbidlu regolamenti. Ma naqbilx miegħek meta qed tgħid plejers individwali, llum għandna il-Haalands, il-Bellinghams. Kompli semmi. Ngħid tlieta. Forsi Vinicius. U laqqas tista' tipparagunhom ma' Ronaldo Messi fl-aħjar tagħhom ta' forsi center forward tal-City huwa wieħed eċċezzjonali. Imma isemmu Mbappé pereżempju. Mbappé ma semmejna. Ukoll. Imma mhux se nipparagunhom ma' Messi u ma' Ronaldo ta' jiġifieri individwali jekk tibda tot ma taqbilx l-10. Jiena hu Malta aħna semmejna ċ-ċentru. Dak iż-żmien, fis-snin 80, kien hemm 9 plejers fit-tim nazzjonali Malti li ħarġu miċ-ċentru sport edukattiv. 9. Nista' nisemmihom l kollha. Ġifieri ara kemm inbidlu. Illum biex plejers Maltin li għandna li anki tmur tara pereżempju logħba jew ta' tim nazzjonali jew il-leagues tagħna bejnietna. Ara liema plejer jispikka fuq l-oħrajn kollha. Hemm il-livella ruħu l-futbol. Bħala tim iwa jista' juri logħba tajba u jispikka bħala tim, imma li tippikja plejer li hu fuq kull l-oħrajn kollha. Almenu fl-opinjoni tiegħi ma nsibix. Mela, għandna wkoll xi messaġġi imma se nħalluhom għat-tieni parti tal-programm. Roberto, nirringrazzjawk, Mark se jibqa' magħna, se mmorru waqfa qasira ta' riklami, ibqa' magħna il għaliex fit-tieni parti se nitkellmu iktar fuq in-nurseries u l-involviment ta' Father Hilary fin-nurseries u magħna ikollna lil Karl Barnis. Grazzi Roberto, is-segwaċi tagħna ibqgħu magħna għaliex dalwaqt inkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salsett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta friski
u laħam taż-żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw b'għajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta llum live minn ġewwa l-Millennium Chapel u magħna għandna lil Father Hillary l-mistiden speċjali tagħna jingħaqad magħna wkoll Karl Parnis. Karl, l-ewwel qed insellimlek. Karl, inti tixel il-mikrofonu. Karl, il-mikrofonu. Kaħjan, mela, il-lejla tajjeb, speċjalment ikona, jena li nsejjaħlu l-Father Hillary. Jien meta għamilt it-teżi tiegħi meta kont bijed, kont studjajt ħafna fuq Don Bosco. U jena li l-Italja għandhom il-Don Bosco u aħna l-Maltin nħoss li għandna l-Father Hillary. Grazzi. Infatti m'intix waħdek li qed tajtek illa li x'għandna wkoll il-Anthony Abela li qed jaqbel eżattament ma li qed tajt inti wieħed mistagwaċċi regolari tagħna nsellmulu qed jgħidilna Father Hillary għalija isu Don Bosco ta' Malta. Nixtieq li nkun. Jiena wkoll ġej mill-oratorju tal-Imġar fejn taħt Don Giuseppe Vella iffurma it-tim tal-Imġar United. U bħal Don Giuseppe Father Hillary irnexxielu jressaq il-bniedem lejn Alla permezz tal-isport. Ma x'għandek xi tweġib għal dan is-segwaċi. Kemm lab kontra l-Imġar, jew ma kienu jiġu l-oratorju jilgħu. Kelli kuntatt tajjeb ħafna mal-Imġar. Tajjeb ħafna, Mark. Mela, Father Hillary. Infakuk ukoll qegħdin live kull min jixtieq forsi xatt għandu domanda l-Father Hillary nistgħu ukoll is-sezzjoni tal-kummenti qiegħda miftuħa u nistgħu ukoll insaqsuh. Mela, Karl, immorru d-domanda li jmiss? Mela, li nixtieq nibda jekk ma jimpurtax, skużawni li dħalt ftit tard minħabba l-fatt li kont qed niġej bit-tifel minn ġewwa training ground. Issa, u fil-bidu tal-programm, skużawni ma lħaqtux, biss nixtieq nieħu l-opportunità jekk dan ma sarx biex insellmu l-memorja ta' ġurnalist sportiv kbir kif hawn il-Father Mario Meli, dak li għandhom bħali l-età ta' 46-50 Aħna n-nies li għexna lil Mario Meli u l-Father Hillary dejjem fuq television jikkommentawna u nixtieq nieħu l-opportunità biex nagħti kondoljanzi l-familja riposa in pace Mario Meli u perswas li Father Hillary jaqsam dan il-ħsieb magħna. Mela, wara tistima għal-kemm żgħira. Kondoljanzi tiegħi fis-smi lill-familjari ta' Mario Meli wkoll fis-sem l-istaff kollu tal-paġna. Fuq Mario Meli u l-ġurnaliżmu sportiv għandna biċċa fit-tielet parti, però issa it-tema prinċipali tkun in-nurseries. Karl, fidejk. Mela. Li nixtieq nibda nirringrazzja għal-Father Hillary tal-li oġbu jingħaqad magħna, nafu li għal-kemm l-età qedem imma Father Hillary baqa' attiv u dak huwa sabiħ u hija grazzja minn Alla meta aħna naslu livell ta' ċerta anzjanità nibqgħu attivi u nibqa' hekk nibqgħu healthy. U dik hija punt ieħor li Alla jbierek nammira lil Father Hillary fuqha. Mela, bħala tifel minn raħa ġdid li għext il-Golden Days ta' żmien Ġużi Xwiereb
niftakarna mill-gżira l-taqali, Fader Hillary tiġa qed nara l-espressjoni ta' wiċċu għax semmejtlek naħseb għalkemm mhux ibnek bioloġiku ma bħala l-liem u bħala coach. Ifimni, meta nsemmilek il-ġużi xwiereb naf li ħanolqotlok it-taste buds tiegħek. Jiġifieri Kombinazzjoni semmejna l-ġużi xwiereb u semmejna l-Mario Meli. Dalodu il-funeral ta' Mario Meli, it-tnejn konna fl-imkien. Kemm jien u kemm ġużi xwiereb. Jien għal-quddiesa tal-funeral tiegħu. Ġużi xwiereb wieħed mill-ġojelli tal-oratorju biex ngħid hekk u mbagħad tal-ħibs. Wieħed mill-plejers li kibru fl-oratorju u żviluppaw it-talenti tagħhom u mbagħad fil-first team tal-ħibs. Ta' min nifakkar ukoll li fuq il-YouTube channel tagħna għandna intervista li konna minna l-ġużi xwiereb madwar sentejn ilu wkoll biex min irid huwa liberu li jidħol fuq il-YouTube page tagħna l-Kamra Sportiva u jsib l-intervista hemmhekk. U ngħidlek il-pura verità, Fader, ma stajtx nibda fuq nitkellem fuq il-Youth Nurseries bla ma nsemmi lil-ġużi xwiereb għalfejn għax naraw li sar id-development kien il-proċess. U għalhekk għamilt analoġija u semmejt il-San Juan Bosco miegħek minħabba l-fatt li ħafna Youth Nurseries ma kienx hawn, imma grazzi għal assissin dedikati bħalek hawnhekk jinnoqgħod għalkemm jien mirħal ġdid imma noqgħod il-Mostallum kien hawn il-famuż oratorju ta' Dunanċ li minnu permezz ta' dal-assisin dal-Ministri talla mhux talli għenu fl-iżvilupp liturġiku, fl-iżvilupp tal-bniedem u relazzjoni tiegħu mal-Alla, imma għenu wkoll fl-iżvilupp soċjali, fl-iżvilupp sportiv. U dan xogħol ma nistgħux ninsewh għax huwa il-pedamenti ta' dak li nsibu llum. Mela, ħanibda bl-ewwel domanda. X'viżjoni kellek meta ftaħt iċ-ċentru sport edukattiv? Meta dak kienu fis-snin kif spiċċajt minn mal-ħibs jiena wara mal-ħibs daqqa coach, daqqa technical director, daqqa da. Globalment nikkalkula li għamilt madwar 10 snin. Jew assistent tal-coach jew inkella technical director miegħu f'ħafna pożizzjonijiet differenti. Spiċċajt minn hemm jiena għandi il-bambin tani il-grazzja li moħħi dejjem jewden biex noħloq affarijiet ġodda. U allura jiena kont noħlom dak iż-żmien li speċjali u kelli dik il-passjoni għall-futbol. Rrid noħloq xi ħaġa għal Malta kollha, mhux biss għal ġdid u ħalta xir. Ma rrid nagħmel xi ħaġa li tkun nazzjonali. U kif telqu l-Ingliżi minn Malta, ħadd l-opportunità li żvojtat il-Marsa għax kien hemm l-uniku ground tal-ħaxix li aħna kellna biss id-dritt li nħarsu leh bl-eċċezzjoni dak ix-xahar li għamilna il-ħibs nittrenjaw hemmhekk fi preparazzjoni għall partita kontra Manchester United, il-bqija ma stajniex qatt nużaw. Jiena ħadd l-opportunità meta terqu l-Ingliżi Malta li mort għand l-awtoritajiet tal-gvern u għittilhom tuquli tal-kost isilfuquli nagħmlu skola tal-futbol. Skola tal-isport, anzi, infatti fl-ewwel sena li ftaħna ċ-ċentru ma kienx hemm biss futbol, imma kien hemm ukoll il-basketball, l-atletika, u mbagħad sena wara daħlu wkoll iċ-Ċiniżi, ġibna ċ-Ċiniżi minn barra bis-saħħa tal-gvern biex bdejna l-ġinnastika. Il-ġinnastika f'Malta bdiet biċ-ċentru sport edukattiv. Dak kienu 4 sports, iktar tard mbagħad bdejna bit-tennis, jiġifieri dik kienet xi ħaġa ġdida. Sfortunatament kif jiġri Malta lejra li jkun hawn bejnietna naraw xi ħaġa sabiħa u għaddejja u b'saħħitha irridu naraw kif inkissruha. U jiena kelli wkoll barrajnuna, kelli wkoll
Oppożizzjoni? Oppożizzjoni. Oppożizzjoni. Skużi? Oppożizzjoni. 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 Imħabba lejra u l-kontroll li wieħed irid fil-poter u jżomm il-poter u kellna clash. Il-clash spiċċa biex jien kelli nitlaq minn hemm, imma fortunatament imbagħad ftaħt inħobb il-futbol ġota għali kif mort direttur hemmhekk fil-bidu ta' snin 80. Flimkien kif għedlek bil-faċilitajiet li bdejna dak iż-żmien. Bdejna iċ-ċentru sport edukattiv beda mbagħad minn ġdid wara problemi kbar ta' 4 snin niġġieled 4 snin illi mbagħad għaddejnihom Malta għali. Il-bambin mhux kollox joħroġ għaddeni, imma l-affarijiet żviluppaw il għaliex miċ-ċentru sport edukattiv meta kien hemm dil-ġlieda u waqaf ħadu l-opportunitajiet biex jitwaqfu nurseries oħra bil-Zebuġa Windmills, Hiberians, Hindwili, Rainbows, Hamrus Liberty, daw kollha nurseries ġodda, il-Belt, il-Valletta City, daw bdew jiftħu huma meta raw li ċentru għala. Veru kien hemm infetħet skola sport, però ma kienx l-istess bħaċ-ċentru, with due respect għal min kien qed imexxi. Imma n-nies indunaw mal-ewwel u bdew jinfetħu n-nurseries. U għalhekk għedlek il-bambin jara l-tieqa magħluqa u jiftaħlek 4. U nfetħu 45 nursery. Mela, sadattant. Kemm naddi kumment għal il-fader Antonello jekk Mela, jogħġbok. qabel ma nara narrużi Impatt. fis-sabbi. Kellek tara għaw Malta l-istorja daw l-affarijiet ta' suċċess sewwa bħal kas tiegħek sportiv kellna wkoll l-istess każ u ta' dak kienet ikbar il-każ għax minn sħabu stess il-qassisin meta nfetaħ il-mużew Dun George Freka sewwa meta fetaħ il-mużew fil-bidu l-oppożizzjoni li sab kienet enormi. Biss kif qed tajjeb inti ħanħu spunt minnu għax innemmen ħafna fiha di. Il-mulej huwa kbir, mhux tal-li jiftaħlek bieb, tal-li jiftaħlek 100 miljun bieb. Għax meta jkun hemm l-intenzjoni tkun tajba u din minna ħajbenefikaw it-tfal, fil-fatt il-mulej għalhekk kien qal ħallihom ħejġu għandi tfal u nqeda b'nies bħalek bħal Dun George biex il-missjoni tiegħu tkompli. Mela, għanna iżjed messaġġi diħlin. Mela, Kate Bolger, proset Antonello tal-programm u proset kbira lil-Fader Hillary. Fl-opinjoni tiegħi il-futbol tal-lum sar tattiku u skematiku u saħħa fiżika. Dan kollu qiegħed itappon u jifga t-talent individwali biex ma ngħidux li l-futbol sar business enormi u qed tittaffa il-passjoni l-kbira li kont tara qabel. Norman Buħaġar kellu bżonn kellna assisin patrijiet bħal Fader Hillary, bniedem li jagħmel u għadu jagħmel ġid kbir. Għandna wkoll domanda fuq it-tim nazzjonali Brażiljan li se nħallu għat-tielet parti. Ukoll Mark, nmorru domanda li jmiss. Ekku, mela, taħseb li bis-saħħa ta' dan iċ-ċentru kont qed nirreferi għaċ-ċentru sport edukattiv kont ta' kontribut għat-tim nazzjonali Malti meta mar daqstant il-qoddim fis-snin 80? La dubju ta' xejn. Ma nafx qed ngħix diġà ma nirrepetuha. Iċ-ċentru kien il-prodott jipproduċi players l-ewwel nett lill-klabs kollha. U mbagħad fi żmien speċjalment Hayes kien hemm perjodu anki l-ewwel bdejna b'Dobrev. Mbagħad kien hemm Horst Hayes illi kellu mill-ċentru kienu għadhom kemm ħarġu mhux inqas minn 9 players minn 11 li labna bihom. U kellna riżultati ma nix ngħid li rbaħna l-World Cup ta' imma kellna riżultati pożittivi u dejjem kellna anki meta tlifna partiti tajbin. Qatt ma konna umiljati u din kienet xi ħaġa
żgur illi ċ-ċentru kellu sehem kbir fiha. Jiena ċ-ċentru kulħadd jassimilah miegħi, però ċ-ċentru jien ma kellix coaches kwalifikati, ma kelli nies dedikatissimi li jagħtu minn qalbhom ma ħadux sold u taw kienu PE teachers li pinpoint tiegħithom għażilthom għall-onestà tagħhom, għall-qalb kbira tagħhom. U forsi din il-clash li semmejt diġà li nqala mal-awtoritajiet, dan kien il-krux ta' kollox li l-għażla tal-coaches ritta f'idejja jien u mhux f'idej ħadd ieħor. U bis-saħħa hekk ħarġu l-plejers. U fuq l-iskema professjonali li l-Malta Football Association kien ħareġ fl-84, Mela, jekk hemm qbilt magħha l-ewwel net. kif? Qbilt magħha? Bdejta jien dik, jiena u George Abela mnejnija, konna mmorru il-fabriki fejn jaħdmu il-plejers u niddiljaw magħhom biex iħallulna l-plejers tagħhom u jibqgħu ħarżuhom 3 darbit fil-ġimgħa. L-ewwel għajnuna li kellna dawk li ħadmu mal-gvern u dan nirringrazzja l-gvern ta' dak iż-żmien, imma mhux biss il-gvern, anki ditti privati, sewwa ma niftakarhomx kollha bħalissa. Imma daw għenuna biex aħna bdejna dik l-iskema professjonali li kellha riżultati pożittivi ħafna. U dik is-sigriet tagħha, dik disgrazzja kbira meta waqfet dik. Il għaliex qabel ikonna l-professjonaliżmu aħna ma nistgħux nilqu ċertu livell. Inutli noqogħdu ngħidu qed jintefqu ħafna flus fuq plejers barranin li matul il-ġurnata ma jkollhomx jagħmlu laqqas jgħinu fin-nurseries tal-klabb stess. Dan diżastru kbir għalija jien fl-opinjoni tiegħi. Fil-fatt kemm il-darba tkellimna fuq dan is-suġġett fil-programmi preċedenti u sħaqna kemm il-darba illi forsi il-fatt illi bħalissa qed jilagħbu tmien barranin huwa naqra ta' żvantaġġ. Infatti għandna messaġġ ukoll ieħor mingħand Mario De Bono. Skużi, żvantaġġ. Jiena jista' jkun vantaġġ jekk aħna ntuhom kuntratti li norbtuhom biex jgħinu fin-nurseries, biex jaħdmu mhux jgħinu għax da qed jitħallsu flejers kbar. Biex jaħdmu fin-nurseries ukoll, da jkun benefiċċju. Għax jekk hu plejer tajjeb dan kapaċi jagħti lill-oħrajn. Imma jekk inti qed tħallsu biss biex jilgħablek logħba fil-ġimgħa u biex jitrenjali siegħa u nofs kuljum fl-għaxija jew waħdu għax da m'għandux sħabu l-oħra matul il-ġurnata. Dan għax x'akkwis qed neħdu b'dawn il-plejers barranin hawnhekk fostna. X'akkwis. Jiena kritiku fuq is-sistema kif qed taħdem. Aħna jrid ikollna sistema professjonali imma maħduma tajjeb u nutilizzawha tajjeb. Kemm fin-nurseries u kemm fil-clubs. Qabel ikollna di qed taħdem professjonalment ma nistgħux nikkompetu aħna mal-ebda anke mat-tim ta' Andorra, anke mat-timijiet ta' San Marino, batejna biex ġibna riżultati. Batejna. Kien hemm logħob tajjeb, kien hemm improvement. Alla volja players qed ngħid huma tal-livell li huma. Imma kien hemm żvilupp f'dan ir-rigward. Aħna lil daw it-timijiet żgħar li għandhom popolazzjoni 1/4 tagħna suppost inkaxkruhom, suppost ngħid inkaxkruhom. Ma kaxkarna l-ħadd issa. Allura għandna messaġġ mingħand Mario De Bono hawnhekk qed jistaqsik taqbel li n-nazzjonal ikun mimli b'dawn il-plejers naturalizzati li qed ikun hemm? Ifhimni, jekk ħadd ieħor qed jagħmilha dil-biċċa xogħol, jien m'iniex kontrija. Ġifieri n-nazzjonijiet kollha kif isibu plejer, anke l-Italja li għandhom plejers, ħafna plejers. Kull min għandu xi plejer li jisibu fil-ġenerazzjoni tiegħu xi ċans li jekk ir-regoli tal-FIFA jippermettu aħna għaliex m'għandniex nibbenefikaw minnhom. Jiena naqbel magħha. Il-problema hija kif se nagħtu
inċentiv li tfal li jimxu l-qoddim fil-iżvilupp tagħhom. Aħna għalhekk daw il-plejers għandhom ikollhom kuntatt ma' tfal tagħna ħalli jkollhom hemmhekk idoli tagħhom fuq ix jaħdmu u jaspiraw li għada pitada jieħdu posthom. Imma jekk aħna niżolawhom daw ġo kaxxa ta' ħġieġ u nużawhom biss biex jiġu minn barra u jagħtu dak is-sija u nofs logħob, aħna maħniex nagħmlu użu biżżejjed tagħhom. Karl, id-domanda li jmiss. Naf li domanda l-qalbek ħafna. Nix ninżil, ma importax, Antonello, skużani naf li għandna skriptu naf li għandna l-ħin, imma opportunità bħal di ma' persuna hekk rari tiġi. Per eżempju, fader, jien ħaġa li qed tinkwitani ħafna bħala missier li mhux tal-li noħroġ il-flus, tal-li niddedika ħafna ħin. U meta tkun persuna bil-familja, illum taf li l-ħin huwa xi ħaġa apprezzabbli għax once il-ħin anke issa għad dis-sekonda daqshekk perswas li mhux se terġa' tiġi f'ħajti. Mela, jien naħseb bħala ġenitur issa u li tkellem fuq it-tifel tiegħi Antonello li ngħaddi ħafna ħin mill-ħin personali tiegħi minn ħin ekstra li jkolli fuq l-imbirkat touchline jew nkella wara l-fens nara tfal jilagħbu. Fl-opinjoni tiegħi hemm l-ewwel issa sort of disgrazzja li ġaralu l-futbol hija li tal-Bosman Rule fejn da infetaħ issu għal kulħadd u qabel kien sabiħ, pereżempju, ara dak it-tim dawk kollha tfal tal-isla ta' hemm 7 minnhom mill-isla. Dawk għandhom tim ta' taslima qed irabbu dak it-tim, hemm xi 10 ta' minn taslima għandhom wieħed mill-gżira biss. And it was something nice. Illum, sfortunatament, jiena dejjem ngħidha li l-flus bħalma kien jgħid Kristu huma l-qerdu ta' kollox. Daħlu huma u qed naraw li llum anka sal-inqas livelli fit-tfal ikun hawn il-kummedi. Imma irrid nieqaf fuq dak l-argument. Apparti minn hekk mela x'ġara. Il-VAR jien għalija huwa d-daqqa mortali fuq il-futbol. Sabiħ tant il-futbol. Jien għalija l-isbaħ futbol l-iktar li kont inħobb. U għal-futbol, mux meta kont imur il-nursery, il-futbol li kont nilab fl-alqa tal-bażus. Inti perswas li taffejni. Hemm dak għax ħadd ma kien iweġġa, kulħadd jagħti bissier, kulħadd jagħti. Imma u wara konna noħorġu nitqu niċċajtaw isu mhux xejn, mhux bħallhom. Mela, bħala bniedem li ngħaddi ħafna ħin jiena sewwa bit-tifel u llum kif nafu time is money, sfortunatament. X'qed jiġri? Qed nemmen jiena li il-Bosman Rule għalija l-Malta hija xi ħaġa detrimentali, speċjalment fejn jidħol nazzjonal. U għadejn li għalfejn. Jekk inti ħaġġib il-barrani u mhux se jkollok fiduċja fit-tfal Maltin, inti kif toħroġ nazzjonal? Punt ieħor, jiena għalija kemm jien supporter ta' Hibs, wieħed mill-aqwa timijiet li qatt rajt għax jiena wieħed minn dawk dejjem ġrejt mal-papa u mbagħad wara l nitkellmu ħadd tkun taf minnu għax perswas li ħdimt miegħu fil-klan tal-Hibs. Sewwa. Nara u rajt illum it-tfal mhux jitwhom dik l-opportunità, mhux jitwhom iċ-ċans. Inti jekk bniedem mhux se tgħid ċans, fejn ħadd tkun taf jekk hux tajjeb jew ħażin. Jew dal-barranin kollha kif qed tajjeb inti. Ejwa mela, ejja, sija u nofs biss, għandek 4,000 paga, 3,000 paga, għax inti tista' tittieħ il-flet. Għaw minni il-karozza. Għandek il-paga, ma dak mux kull flus. Erħilhom ċerti minnhom jiġuk minn sponsors, imma xorta pakket sieħ. Joqgħod li hemm, jew il-baħar jew idur. Le, inti tmur li man nursery. U bir-rispett kollu. Jien, il-ground issi li mmur żmien, sewwa. Tim li konnu pjaċir nara kien il-belt tas-Sittazzi. Tim ċelebrità. Tim tara jilab kellhom il-Niki Saliba, Kristaferla, Reġiġini, kien tim. Bħalma kien il-tim tal-Hibs ta' żmien Zakkaw, George Lawrence. Fej għadna narawhom dawk it-timijiet. M'għadniex narawhom. Ġifieri, dawn l-influss ta' barranin fl-opinjoni tiegħi huwa ta' detriment. Jiena li iktar minn 3 ma nġibx. U billi ġib il-barranin. Skonċ barranin ħanġib. Għax bir-rispett kollu, tara barranin li qed jiġu, niddeq nitkellem unkun
Prosit. inkun negattiv, imma tara barranin perswas li għandna fil-first ta' qed mhux mill-istess Premier, għandna players aħjar minnhom. Prosit. Għala di. Prosit. Il-qatt il-musmar fuq rasu. Il-qatt il-musmar fuq rasu. Ħanejdlek. Thank you, Father. Id-dinja tal-futbol imbidlet minn Bosman law. Kienet meħtieġa jew bil-fors kellha ssir biex ngħidlek imħabba il-professjonaliżmu li daħal fil-futbol. Għax jekk il-liġijiet ta' wieħed ħaddiem li qed iknes it-traqat tagħna qed jaqla tant u għandu l-kuntratti tant u dak għandu bżonn ċertu regoli li ta' kuntratti li jiġu osservati. Il-plejers tal-futbol bil-fors kellhom jidħlu f'dik it-triq. Din konsekwenza. Imma dak fatt li sar issa ma nistgħu nbidluh qatt iżjed. Min-naħa l-oħra, però nistgħu insibu triqat ġodda. Waħda mill-triqat ġodda hija għal min irid isir plejer tal-futbol u jibdew il-ġenituri tat-tfal li għandhom it-talenti jikkontrollawhom biex ma ngħidx jaqirdu dan imbierek mobile. Daw il-PlayStations. U jtuhom ballun minn filgħodu sa flaxija jekk hemm bżonn anki jien kont irraqqat il-futbol miegħi meta kont tifel. Irraqdu miegħi meta missieri ta' niballu futbol għax qabel bil-ballun ta' ċarrujta konna nilagħbu. Meta mbagħad fl-aħħar ta' niballu, ma nafx minn fejn ġiebu għax ma konniex naffordjaw. Raqqattu miegħi tgħidli ommi. U hekk irridu narġgħu ndaħħlu din il-passjoni tal-futbol fit-tfal tagħna. Nikkontrollawhom daw l-elettroniċi li għandna ħalli għall-VAR m'għandniex kontroll oħra għax daħlet fid-dinja li qed ngħixu fiha. Dawn ma nistgħux nevitawhom daw l-affarijiet. Jien ċerti deċiżjonijiet li ntaffej ma naqbilx magħha tal-VAR meta ir-referi ma jużax l-istess għal kulħadd. Meta ma toħġbu jara l-VAR, mur jara l-VAR. Meta ma oġbux, jew ma qabillux biex ngħid hekk ma marx. Dal-gwaj, għax kieku kulħadd xorta kieku fair tkun, imma mhux hekk. Pereżempju, hawn sports li jallawdjaw il-kapten għalmenu darbtej f'kull halftime illi ġiel referi jmur għal-VAR. Infatti kansil li tiġi konsidrata Qed jistudjaw. minn żewġ kors minn coaches Eżatt. u jekk l-ewwel kont muru ħażin jitla fid-dritt tal-VAR. Jekk eżatt, imma xi ħaġa jrid isir. Il-PVD mhijiex fair qed narajja. X'isjed trid ngħidlek. Jiena taf kif nara. Ħafna affarijiet inti li veru laqtuni u tajbin u naqbel magħhom. Imma x'kienet id-domanda l-oħra? Mela, issa jiena nemmen sewwa. Jekk Mela inti jeħdux post ma jeħdux post. Jekk it-tfal indaħħlu fit-tfal individwali, indaħħlu verament il-passjoni tal-futbol u jsibu idolu li qed jilgħab fil-First Division jew qed jilgħab fit-tim nazzjonali li jikkowċjah, li jiggwidah, li ikabbarlu l-passjoni li għandu għall-logħba tal-futbol. Hemmhekk nibdew ikollna il-plejers futuri tagħna. M'iniex qalbi maqtuha minn nadel ħaġa qed tista' ssir. Imma rridu nagħmlu użu tajjeb tal-barranin li qed jiġu Malta. Naqbel 100% miegħek illi livell ta' barranin li jiġu hawnhekk għandna ħafna plejers tagħna li huma aħjar minnhom. U allura joħdulhom posthom u jaqtgħulhom qalbi. jien pereżempju tgħid plejers barranin li kienu tajbin. Ħammur ftit lura. Kienu plejers f'kull epoka kienu plejers tajbin, pereżempju dal-aħħar anke l-Ħamrun kellhom is-center forward il-Johnny stellari kien is-sena l-oħra, Johnny. Johnny Roberts. Ġifieri, imma qed ikunu one-offs, mhux pereżempju kont tara it-tim tal-Hibs ta' żmien Talbot. Skużawni nirreferi ħafna l-Hibs ma xin supporter u trabbej f'dak l-ambjent. Imma meta ħadna l-leaks, il-barranin li kellna
taħt werwi. Doherty, ftita u ċentrokampisti bħalu. George Lawrence, Alla jbirku darba minnhom ħaballum bir-ras biex tieħu ballum bir-ras ma' David Cluey tal-lejta il-glorja tal-ġenna ċifwole. Plus, zakkaw. Dawk kienu barranin, mela ċerti barranin illum bir-rispett kollu tajbin biex morru l-baħar biss u jilablek ftit u jweġġalek. U għas-social media. U għas-social media. U jien nixtieq ukoll ħaġa li ssir dal-pajjiż. Pajjiż żgħir u jien nemmen li kif irnexxew Iceland ma rajniex x'jagħmlu. Belġium ma rajniex x'jagħmlu. Għalfejn hawn Malta ma nagħmlux hekk ukoll. Għalfejn ma noħolqux ċerti strutturi sodi u validi biex dawn it-tfal vera jiżviluppaw. U jien ħaġa nixtieq ngħid, ħalli naqgħod miegħek fader u perswas li dal-punt ħeġbok ukoll. U perswas li ħatejni li promovih. Aħna l-ġenituri, sfortunatament, u inti qed ħaġa tajba fuq tal-mobiles u jien ma tiegħek ħanżid ħaġa oħra, irridu naqbdu lil-uliedna. U jien kien għamilha, jien pereżempju għalkemm jiena nħobb wieħed minn dawk li nħobb imur nara t-tifel jitrenja, biss jien toġobni ħafna l-filosofija tal-Luxol u l-filosofija tal-ħabs. Tmur titfa' t-tifel għat-training u titlaq. Għax sfortunatament l-parti ta' tfal mhumiex jirnexxu u għat-tort tal-ġenituri u l-injoranza tagħhom. Bravu, għandek raġun. Bravu. Waħda problemi jiena għamil 30 sena fil-Youth FA. All right? Il-problemi kbar li konna nsibu fil-lig meta konna mmexxu l-lig tal-Under 16 u tal-Under 12 kienu il-ġenituri. Il-ġenituri tat-tfal ta' taħt 12 sena, il-ġenituri u l-coaches ħanaqqadhom fl-imkien, għax anke il-coaches għandhom ir-responsabilità tagħhom. Dik li inti ħanibdew mill-ġenituri. Dik li inti taħseb li għandek lil Pelé fil-familja u tara bħala l-aqwa plejer li għaw Malta, dik se tkissru dak it-tifel. Speċjalment jekk inti qed tattendi regolarment il-sessions ta' training u fil-partiti qed ġalu jara kbir. Inti ma tix tindaħal. Dik waħda. It-tieni il-coaches. Il-coaches meta qegħdin jittrenjaw it-tfal iż-żgħar ta' taħt 12 sena, ta' taħt 14 sena. Dawn ma jridux jenfasizzaw fuq it-tattika u jħallu l-kreattività ta' tfal tagħmel sema fil-partiti. M'għandhomx imexxu t-timijiet ta' tfal ħalli kieku kienu qed imexxu t-tim tal-kbar. Hemm differenza kbira fil-mod kif titrenja tifel u l-mod kif titrenja plejer professjonali. Franza, meta rebħu l-World Cup fil-1998, kienu ilhom jaħdmu 20 sena. Poġġew l-aħjar coaches li kellhom fil-association tagħhom fuq il-livell ta' tfal. U tellu ġenerazzjoni ta' tfal li mbagħad sabu ruħhom biex rebħu l-World Cup. Dawn huma eżempji li aħna tajjeb li nfakruhom u li neħdu eżempju minnhom. Fader, għax jien ngħid ħafna u qed nieħu bħalissa qed inħossni isni l-ġenna u inti qed nieħu pjaċir nitkellem hekk. L-aħħar punt li rrid tinżid fuq l-ġenituri anke tara ċerti tfal bid-dovut rispett. Ħanina din jgħaddu ħireġ minn session training imur jibla lek hamburger. Jew stoċ ħelu. U għajja. Aħna xi rridu. U jien bħalma ngħid it-tifel tiegħi jiena filosofija għandi. It-tifel tiegħi nirringrazzja Alla qed jirrispondi, daħħaltu fih mentalità mhix xejn ma jiġi xejn, tiddik il-ħajja ħa toħodha. Sagrifiċċju jiġi saqsini kif mort ngħidu jien iddaħħalni f'xejn. Jiena xogħli mhux hekk, imma jien xogħol ieħor m'iniex coach mur tkellem għal coach. Anka di qed ikollna tfal bla karattru, imorru jekk il-papa. Mela jiena jinsta' nkun naf meta tfal kienu fuq il-ground, il-coach x'istruzzjoni tagħh u l-min irid joġob, il-papa jew il-coach.
Min qed imur ikun iċ-chess master, il-papa minn wara l-fens jew il-coach li jagħmel it-tattika. Forsi t-tifel illum il-coach f'moħħu meta qra u ħaseb il-partita sewwa raħ li xogħlu jekk illum is-soltu jitla attakka u jagħti daqqa ta' ras waqt il-corner, illum jgħidu le tibqa' wara għax għandek il-forward ta' kontri kien b'saħħtu. U din nixtieq nagħmel appell u napprezza ħafna fader li inkinti joġbitek din l-idea li aħna l-ġenituri ma satisfied. Jew taranka ċerti ġenituri klikek fl-imkien. Tallu għam it-tfal. Għax anka dat. It-tfal inti d-dar toffrilhom faċilità biex ikollhom il-passjoni b'imħabba kbira lejn il-logħba. Dak ir-rwol tagħhom. Mbagħad iħallu kollox fil-coach. Aċċerta ruħek li l-coach però mhux qed juża tattiċi jew jawża tattiċiżmu li mhux adattat għal-livell tat-tifel, għall-età tat-tifel. Qed titrenja tfal ta' 12 sena mod, taħt 14 u 15 sena l-għod, u taħt 18 sena mod u over mod ieħor. U mhix l-istess, mhux għax inti coach kwalifikat, inti se timla tifel ta' 14 sena, b'ras daqsix kif għandu jiddefendi u kif jilab il-4 u ħafna minn daw il-tattiċismu li nużaw għal-kbar, dawk adattati għall-età kbira professjonali u li huma tajbin. Imma tfal tihom jilagħbu bil-fer, jieħdu pjaċir u ħallihom jagħmlu li jridu. U mhux ħafna għajjat minn fuq it-touchline kif inti jidhirlek li għandu jiddribilja jew għandu jagħti daqqa ta' ras. Għax dik qed toqtilhom il-kreattività li Alla ta' lil dak it-tifel biex jipproduċi. Mela, Jenek ngħidlu t-tifel fader, ngħidlu ħadd pjaċir illum jgħidli iva. Dakinhar li t-tifel jgħidli minix qed nieħu pjaċir ngħidu toħgħod tiddeq xejn u ċiex trid imorru bale, naqbdu trumbetta x'ħan nagħmlu. Ekku. Dik il-ħajja. Stemu saħħit fader, wara nerġa' nkellmek. Grazzi ħafna ta' ħinek. Mela, Mark, kumment minn għandek? Jien għandi xiex mistoqsijiet ngħidlek il-verità. L-kustumar reklami ta' undaħlu koll il-Joseph Mark li qed jistennina. Mela, fidejk Mark. Jien xiex mistoqsijiet għandi. Waħda nebbaħni l-fader stess illum u għaw jitkellem. Fl-ewwel sezzjoni qal li hu kien minn tal-bidu li il-coaching courses. Ovvjament dan ifisser li hu ma kellux manwal bispieċ ta' għandu fuq xi ximxi biex joħloq dawn l-istrutturi. Min fejn tnebbaħt jew tkellimt dak iż-żminijiet lura fit-tmeninijiet, il-medja ma kienx bħallu għandek l-internet fl-iktar parti remota tad-dinja biex ta' x'kien dak li wasal. Dinja differenti. Jiena Kif irnexxek tibni din l-istruttura? Hawnhekk tidħol is-sejħa tiegħi ta' saċerdot il għaliex jiena kelli d-dubji. Għax kont qed ninkwieta anki lil-omm u missieri. Jekk jienix qassis m'iniex fil-ħajja sewwa li għandi qed ngħid sewwa jew le. Però d-domanda għamilta kontinwament, speċjalment fil-perjodu ta' żmien li għext jiena, meta kien hawn il-kwistjoni politiko-reliġjuża, u kelli nieħu ħsieb it-tfal li ħafna drabi kienu jkunu ikkundannati u mkeċċijin mill-għaqdiet u ġbarthom l-oratorju. Minn hemmhekk bdejt nagħmel id-domandi lili nnifsi x'sejjaħt jien għalfejn sirt qassis jien. U minn missieri kont ninkwitahom għax huma wkoll ġew fid-dubju da qassis bħall-oħrajn jew mhux qassis. Meta fl-aħħar iddeċidejt jew illuminani l-bambin illi jiena isma' qed nuża il-futbol biex ikolli kuntatt man-nies u ma' tfal speċjalment u niġborhom mit-toroq għax kienu mkeċċijin mill-għaqdiet. Jiena kont konvint illi iva din it-triq tiegħi u rrid naħdem fiha. Meta rrid naħdem fiha, jien sirt coach tal-ħibs appena kelli 27-28 sena. Il-plejers kienu daqsi, kien hemm Sani Anastasi li kien jilgħab mal-ħibs.
kien ikbar minni fit-tim li kont qed immexxijien. Mbagħad kien hemm l-aħwa Theobald, Lewis u Eddie. Kienu miegħi, Freddy Delija, Freddy Mizzi. Daw kollha kienu pratikament ftit isar minni. Minn 3 minn 4 snin, minn daqsi, minn ikbar minni. U jiena daw da kif se nagħllem il-Eddie Theobald jien kif jilgħab il-ballu. Jiena rrid allura nieħu training professjonali, mort l-Ingilterra għall-kors tal-coaches, u mbagħad bis-saħħa tal-biberija li kelli ma' Lawrence Mizzi. Lawrence Mizzi kien ġdid, kien teacher, kien PE teacher, jilgħab ma' Rainbows ħafna, konna ħbib. Dan qedlu jiena semmur għall-kors coaching Leicester, qedlu però minn hemmhekk irid nipprofitta ruħi biex immur nara lil Jock Stein ġo Parkhead, il-coach tas-Celtic. Dak iż-żmien is-Celtic kienu kważi ishom ir-Real Madrid tal-lum. Kienu rebħu il-Champions Cup. Kienu rebħu Champions Cup. Champions League, eżatt. U kienu kellhom Jock Stein kien imsemmi tajjeb ħafna. U jiena irranġali da Lawrence Mizzi biex jiena mmur nagħmel ġimgħa nittrenja Parkhead ma' Jock Stein. Jiġifieri jiena bdejt nakkwista dan knowledge biex nużah mal-ħibs u mal-kuntatti li kelli. Episodju li forsi ma tantix taqsam mad-domanda, però episodju li bqajt niftakru tajjeb. Meta saru jafu is-Celtic, il-ġurnalisti li jiena kont assis Kattoliku, ġew biex intervistawni. U intervistajt. U daw ir-rivalità kbira li hemm ġo Scotland ta' fuqha bejn Celtic. Jien dak iż-żmien ma kontx nafa biex nistqar. Celtic u Rangers. Kattoliċi u Protestanti. Reliġjonijiet Kattoliċi, Celtic mal-Catholics u Rangers mal-Protestanti. Rivalità qawwija li għadha sa. U l-istess hemm ġo Edinburgh. Eżatt. U jien kont mistieden mill-chairman ta' Rangers biex imur nara logħba Edinburgh tagħhom kontra il-Hibs dak iż-żmien. Il-Hibs kontra Rangers. U mort hemmhekk u fil-halftime da ġie fuqi il-chairman għalli inti qed tagħmel history llum, qed x'inhi jien. Għalli inti the first ever Catholic priest who sat in the VIP, the Ibrox box. Naħseb jien li żammejta di għax ir-rivalità qawwija. Jiġifieri, imma biex nurik li jiena ħatta affetto għax inħobb il-futbol u rid. Li rrid inkun professjonali, rrid inkun kapaċi illi meta mmur niffaċċja lil Eddie Theobald u l-kumpanija l-oħra kollha nkun naf x'inha ngħid. U ma jistgħux jgħidu da xiru da żgħana, kellha ma jagħtux każi. U dak ir-rispett illi akkwistajt għall-grazzja tal-Alla. Mark, ħajkonna ma' reklami, ħalli anki jidħol Joseph Magri wkoll, nitolbu tħalli d-domanda għal-round li jmiss. Mela, ibqgħu magħna 3 minuti ta' reklami u nerġgħu nitlu lura ħalli anki jidħol Joseph Magri wkoll u nkun nistgħu nkomplu l-aħħar ftit domandi tal-intervista li għandna. Dalwaqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni
jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salsett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Mela, meħba l-ura t-tilet parti tal-program botta u risposta fl-imkien għamnek live minn ġewwa l-Millennium Chapel għanna l-Fader Hilary Mana, jena għatu kol Joseph Magri, Mark Xkembri, nħafakukom jekk minnaw xie minnaw jekk għandu xie domandi, feel free nistaqsuhom fuq il-sezzjoni tal-kummenti li għanna, ovvjament nisperaw illi l-internet iżon fadlilna 20 minuta, kellna wkoll xi domandi illi mill-stream loħal għadna qed infittxu biss Mark kellu xi domanda, Joseph ħalli jibda Mark nagħtu ċans il-Joseph minħabba li miskin ukoll ilu Problema. jistenna u domanda li żgur se tkun għal qalbek ħafna din fader. Mela, Joseph fidejk. Nitlobkom ukoll biex nżommu Mela, l-ewwel jista' net. jkun fil-qosor ħalli L-ewwel 20 minuta oħra u nkunu nistgħu naġġornaw għal-lejla. Joseph fidejk. Grazzi Antonello wara illi ftit tal-ġmat l-intervista l-Lena l-Farrugia l-lum u kol unnur kbir li fl-axħar qiegħed niltaqa' ma' Fader Hilary wieħed naħseb mill-idoli fil-qasam tal-isports Malti li u wkoll Fader Hilary bħal għandha ħafna jien għandu għal-qalbu ħafna l-Brażil bħal mandin. Fader Hilary huwa mfakkar ħafna għal-ħbiberija li kellu mal-leġenda Brażiljana Pelé. Ħan naqsamlek mistoqsija fi klieta, mela, kif bdiet il-ħbiberija? X'tista' tgħidilna fuq iż-żjara tiegħu tal-1975 u l-aħħar mistoqsija hija sfortunatament fid-29 ta' Deċembru tal-2022 kollha il-dilettanti tal-futbol fid-dinja kulħadd inħasad meta semgħu illi sfortunatament Pelé ħalla din id-dinja. U inti speċjali inti kif ħassejtek? Nibdew bit-tielet waħda, dispjaċir kbir, però kien ilu jiġġieled b'saħħtu u lift il-kuntatt miegħu għal kollox jien dik l-aħħar sena kważi. Allura minn mument għal ieħor kont qed nistennija. Ma Pelé kien kbir fil-futbol, però mbagħad rid jgħaddi mir-regoli tal-ħajja bħal kull bniedem ieħor. Kif bdejt ħbiberija? Ħbiberija bdejta meta mort l-ewwel darba fit-Tazza tad-Dinja tal-1970 ġol Messiku. Jiena kont fortunat
illi kelli kunvent fej kont jiena l-kunvent bħala patri jien kelli kunvent kullimkien id-dinja kollha. Allora fej kont imur kont noqgħod b'xejn għax tiegħi hemmhekk ukoll. Allura Mela, jospitawni hemmhekk, għamil ċar kull darba li mmur għat-tazza tad-dinja, għamil 8 tazza tad-dinja jien. 4 snin wara xulxin, l-ewwel waħda fin-1970 u l-aħħar waħda f'Pariġi fin-1998. 8 wara xulxin. Però fortunatament kelli l-kunvent f'idejn il-hotel tagħhom u training grounds tagħhom u jien kelli ħabib Arġentin li kien jafu personalment u għalli trid tiltaqa' ma' Pelé ħolma tiegħi dik hija. U f'waħda mit-training sessions kien joħroġ mill-bib ta' wara il għaliex minn fejn kienu jgħaddu l-plejers l-oħra kien jittajmja li l-plejers l-oħra joħorġu min-naħa u kien joħroġ min-naħa l-oħra għax ikun hemm kwantità kbira ta' nies jistennew. U fortunatament ħadd dak ir-ritratt għadu għandi li ħadtu l-ewwel darba li tajt miegħu. U minn dikinhar x'kien sar jaf li jiena saċerdot għax bniedem reliġjuż kbir kien Pelé iżjed irrispettani u iżjed da. U mbagħad għajna ħbieb kull 4 snin kull World Cup li mmur mill-hotel jibgħat jgħidli dak iż-żmien ma kienx hawn il-mobiles bħal għandna llum ta' kienx faċilità, ma kien jibgħat li messaġġ jew jiġifieri messaġġ iltqajt miegħu iktar minn darba. ħafna drabi għajna kull World Cup kont niltaqa' miegħu jew niltaqa' miegħu f'waħda mill-partiti għax hu kien jiġi jara l-partiti. Konna nkunu fil-sit ħdejn xulxin. U għax kien korrespondent ta' radio ta' television Brażiljana. Allora kien jistedinni għall-ikel, konna niklu fl-imkien fil-hotel tiegħu. Naħseb l-unika Malti li kellek biberija daqshekk viċin miegħu naħseb jiena. Naħseb jien u ma naf il-ħadd ieħor. Imma Onestament, Fader mbagħad Hilary, meta qed ġie nisimgħek Malta titkellem qed nisimgħek titkellem mill-esperjenzi qed nitħejjer immur patri ħanejlek. le mbagħad ħdimt biex kont ikkonvinċejtu biex jiġi Malta meta sar ambaxxatur tal-Pepsi u kien ġie Malta ġabuh il-Farsens niftakar u għamilna training session kbira sabiħa fil-Empire Stadium bit-tfal taċ-ċentru. Għamil training kien hemm naħseb kien hemm 17,000 ruħ li kien atpakkjat l-istadium kien. Fin-1975 qed ngħidlek jien. U dik l-ikbar lezzjoni li ħadd minn għandu li rajt kemm kien bniedem umli. Meta wassaltu fil-hotel, il-Corinthia Hotel ħattat l-ewwel ġurnata li wasal mill-airport. Dont nimpaċpaċ miegħu sa 11 ta' billejl jew iżjed. U mbagħad qedtlu ħammur jien, qalli le qalli taqbad xu titlaq hekk. Qedtlu x'jiġifieri? Qalli qabel tmur titberikni. U niżel arkub tiegħi qudiemi. U jiena li dejjem ħares lejh bħala l-idolu tiegħi meta nara l-Pelé arkub tiegħi qudiemi ixxukkjajt ruħi. Però tantu bniedem reliġjuż illi ried ma kienx iħallini nitlaq mill-hotel qabel intieħi l-benedizzjoni kont il-birka u mbagħad nitlaq. U nawdija għamilha sakemm dan Malta 3 ijiem jew 4 ijiem ma niftakarx kemm għamel. Kull filgħaxija qabel nitlaq mill-hotel u mill-kamra tiegħu kien irid bil-fors il-barka tiegħi. Dawn memorji sbieħ. Fortunatament spiċċaw dawn il-plejers. Anke il-Brażil ta' m'hemmx plejers il-Brażil preżentement lejna ngħidu naqqas ta' plejers Malta. Anke fil-Brażil. U ngħidlek ir-raġuni għaliex tal-Brażil ta' il-plejers tal-Brażil kienu jiġu l-Ewropa meta kienu jkunu ġa ffurmati, meta għandhom 22-23 sena. U kienu jkunu ffurmatu ħadu il-maturità sportiva tagħhom ġol Brażil, mhux jiġu l-Ewropa u jkissruhom il-kreattività li jkollhom bit-tattiċiżmu żejjed li għandna.
joħdu hemmhekk ġew l-Brażil. U mbagħad ġeġu l-Ewropa, jiġu formati u lesti, ġew ħafna plejers tajbin dak iż-żmien. Imma llum le, llum jieħdu tfal ta' 12 sena u 14 sena u jġibuhom l-Ewropa u għaddiju l-kreattività Ekku. tat-tfal. Too much coaching. U naħseb u Il-coaching naħseb għamel ħafna fadda li taqbel miegħi naħseb ukoll jekk tara fil-passat stiller Brażiljani ħafna minnhom kienu jilagħbu letteralment fit-triq. Mela, mela. Mhux Illum hekk, u għadhom, kif u min kien għadhom. eżempju fit-triq Brażiljani U illum Ronaldinho Adriano, U ma fil-favelas, Ronaldo Nazario. fuq il-beaches, kull-jum, mijiet ta' tfal. Imma l-sfortuna hija di li jġibuhom kmieni l-Ewropa, ma jħallewhomx jibqgħu jilagħbu fuq il-beaches. M'għandhom tattika ta' xejn, m'għandhomx coaches, weħedhom jilagħbu l-ballun. Weħedhom, it-tfal weħedhom. Jiena fuq di naħseb illi ħanejdu hekk. L-iskemi li ħoloq Guardiola naħseb huma dawk illi qed itelfu ċertu anki rwolijiet fil-futbol bħal rwol tan-numru 10, pereżempju, Spiċċaw ir-rols. ir-rwol tan-numru 9. U full-backijiet li konna nafu fl-antik, lew spiċċaw illum. Illum attakkanti, daqs kull attakkanti ieħor. Ekku. Mela biex imorru d-domanda li jmissax il-ħin qiegħed letteralment jiġri warajna, vera kienet intervista interessanti. L-esperjenza tiegħek fil-perjodu li qattajt bħala ġurnalista sportiv. Joseph żgur ma jiftakrekx, forsi jiena u Mark għandna idea żgħira ħafna. Se nsemmilek kemm tejjena biss, Sports il-ħadd. Sport il-ħadd, sport is-sibt. U Sports is-sibt ukoll, eżatt, prożett. Sport is-sibt. U mbagħad sibtiet flimkien, kont nagħmel ma' Norman Hamilton. Esperjenza 20 sena għamilt fuq television, ma dak iż-żmien kien hawn stazzjon wieħed u illum qegħdin ħafna. Le, kienu esperjenzi sbieħ, però partikolarment l-iktar esperjenzi sbieħ kienu it-tazza tad-dinja kull 4 snin kont nendu nistennija ma nafx kemm. Ma kienx hawn il-faċilitajiet li hawn illum biex tintervista u tagħmel, però kien hemm iżjed faċilità li tiltaqa' mal-plejers individwali. Illum tagħmel hekk li jiena batejt ħafna fi Franza pereżempju l-aħħar tazza tad-dinja li mortu. Il-press conference u aħna tkun ġurnalista żgħir kif kont jien ta' pajjiż żgħir li qatt ma kwalifikat tazza tad-dinja. M'għandikx ċans tidħol illum biex tagħmel intervista lil xi plejer famuż. Imma dak iż-żmien kien għadu open għal kulħadd, appena kien ikun hemm forsi 3,000 ġurnalist, imma llum ikun hemm 12,000 għat-tazza tad-dinja tal-lum. Mark, Jiena minn tiegħi li nixtieq insaqsi għax verament din id-diskussjoni tisvolġi b'mod interessanti. Kważi inti antiċipajtni dik il-mistoqsija saqsejtek lejn l-aħħar għax dejjem kelli kurzità insaqsi li l-innifsi. Kif Assis jirnexxielu jibbilanċa l-ħajja tiegħu bejn l-ħajja sportiva u l-funzjonijiet reliġjużi kif ċertu sports kien jintlab fil-weekend ġeneralment ikun hemm iktar qudies, f'dak l-ambitu nipprova insaqsi ma kienx daqshekk naħseb faċli. Jiena patri, iżjed u iżjed jiġifieri minn Assis iżjed li Għalhekk. jiena għandi, però jiena għalhekk qed ngħidlek illi nirringrazzja l-bambin li verament riedni hawn u f'dil pożizzjoni il għaliex bis-saħħa tal-ħajja tiegħi kif kont ngħix u għadni ngħix. Kont fil-livell tan-nies, dejjem iltqajt man-nies, dejjem kelli kuntatt magħhom, speċjalment iż-żgħażagħ u t-tfal. Allura dik tatni spazju biex nibbilanċja l-ħajja. Jiena nirringrazzja l-bambin li qatt ma kelli la l-isqof l-arċisqof. Għalli għafirlu l-isqof Gonzi. Li għamilt ċerti affarijiet li Assisin ta' żmieni ma għamlux. Qatt ma sejjaħli għalli hemm x'inti tagħmel kif qed tgħix.
dejjem ħallewni, anke superjuri tiegħi tal-Agostinjani. Ħadd ma qal li jisma' intax qed tmur tilgħab il-futbol, intax qed tissuq il-lambretta, inta għaliex qed tagħmel hekk u tmur il-grounds u hekk. Qatt ma qal li. Jiġifieri sinjal illi Alla ried iħallini f'dik it-triq. Mela, Joseph, Tajjeb. biex Dalu, nkomplu. grazzi, Mela, Joseph, biex nkun nistgħu nkomplu fuq da suġġett għad-domanda finali. Mela, illum il-ġurnata tinsab impenjat Father Heli kif jaf kulħadd f'dawk l-affarijiet u l-attivitajiet kollha li toffri l-Millennium Chapel. Kemm taħseb illi stabilmenti bħal paċe fil-ta' divertiment u hekk qed jaffettwa fl-iżvilupp sportivi ta' sasaħ tal-lum? Ħanejdlek, jiena l-ewwel nett kieku ma kellix il-passat tiegħi kif kienu lil tħanna ħafna fid-dettall tal-isports u tal-kuntatti man-nies, kieku jien ma kontx niftaħ il-Millennium Chapel. Dik hija effett tal-ħajja kollha kemm hi. U l-bambin rrid li jiena nagħlaq ħajti nispera fil-preżenza u fil-Millennium Chapel. Jiena dejjem għedt li aħna il-Millennium Chapel infetħet daqsxejn tard, mill-inqas 10 snin. Il-Millennium Chapel kellha posta fis-snin 80 meta kien hawn il-boom. U kien iż-żgħażagħ kollha barranin u Maltin kienu jinġabru hawnhekk. Però wasal iż-żmien tagħha wkoll u għall-grazzja t'Alla llum qegħdin nagħlqu wasalna biex nagħlqu 25 sena Diċembru li ġej, 25 sena l-ewwel sena fin-1998 spiċċat il-World Cup, jien qed issa daqshekk ġurnaliżmu, issa niddedika ruħi għal din il-biċċa xogħol. Sibt erba' ħbieb tiegħi fosthom il-Professur Richard England li qsamt l-idejat tiegħi, jien qedtilhom hawnhekk ġo Paċeville jonqos xi ħaġa u kollox, però jonqos xi ħaġa. Post tal-kwiet fejn Alla jkun preżenti. U tfakkruni wkoll dak li jiena qed meta fil-2016 permezz tal-MFA tawni award il-UEFA ġo Budapest fil-konferenza ġenerali tal-UEFA. Kienu tawni award u mbagħad talbuni biex ngħid kelmiet ta' ringrazzjament. U dak il-ħin il-bambin ispirani li ngħid dak diskors eżatt. Qed jiena għandi l-passjoni tal-futbol u tajt ħajti għall-futbol. Ħafna jikkritikawni u kritikawni ħafna bir-raġun illi jiena iżjed qattajt żmien fi grounds tal-futbol milli fil-knejjes u fil-katedrali. U dan huwa veru. Però dan għamiltu għaliex verament emmint illi Alla jeżisti fil-futbol ukoll. U dan nista' ngħidu għal Paċeville. Jiena nemmen li Alla jeżisti hawn, li wieħed jista' jiġi hawn Paċeville. Jieħu drink, jiltaqa' ma' sħabu, jieħu pjaċir jiddiverti fil-biberija, hija xi ħaġa sabiħa li m'għandniex noqtluha. Mhux kollox ħażin ta' Paċeville. Ħadet fama sfortunatament ta' żmien 80 u baqgħet imġob sabiħa. Mhux kulħadd jieħu droga min jiġi Paċeville, mhux kulħadd jixrob iż-żejjed min jiġi Paċeville. Ikun hemm minn daw ukoll. U għalhekk aħna qegħdin hawn biex nagħtu l-għajnuna għal dawk li għandhom bżonn. Mela, għandna xi messaġġi wkoll. John Magri, Father Hillary leġġenda li għamlet ħafna ġid kemm fil-futbol kif ukoll fost iż-żgħażagħ. U mbagħad għandna mistoqsija minn Antentni Abela li qed jgħidilna Father Hillary nafu li għandu għal-qalbu nazzjonal Brażiljan, taħseb li t-tim ta' 82 tat-tazza ta' dinja ta' 82 kien l-aħjar tim ta' kull żmien bi plejers bħal Zico, Socrates, Falcao, Eder, Junior, Serginho, Cerezo, eccetera, anki aħjar minn dak tas-70? Le, jien personalment nemmen illi dak tas-70 kien aħjar. Kellhom plejers individwali aħjar minn dak ta' 82 li kien tim qawwi wkoll.
Però jrid jiftakar illi l-oppożizzjoni li sabet il-Brażil fis-70 ma kienx l-istess oppożizzjoni li sabu il-Brażil fit-82. Fis-70 kien hemm il-Ġermanja top, kien hemm l-Ingilterra b'saħħitha, l-Arġentina, kien hemm kważi 5-6 timijiet oħra li kienu kważi tal-livell tal-Brażil. Ma l-Brażil kellhom il-Pelé, il-Tostao, Jairzinho. Jiġifieri le, jiena personalment din hija kwistjoni ta' opinjoni wkoll ta' imma jien personalment inħoss li dak ta' żmien 80, ta' żmien 70 il-aħjar tim li qatt kellhom il-Brażil. Mela, kienet intervista sabiħa ħafna Fader Hilary, nixtieq nirringrazzjak. Il-ħin sfortunatament imma wasal biex xismu ma nafx hekk għandek xi messaġġ finali għal daw kollha li qed isegwuna llejla. Antonello, jekk Għajdi jekk ma jimpurtax kemm nagħlaq punt żgħira u enta ringrazzja Iva, l-Fader mela, Hilary li joġbu jaċċetta din l-istedina. Jalla l-bambin jimlih b'aktar saħħa biex ikompli jagħmel ħafna ġid u jkompli jinspira ħafna iktar nies. Grazzi. Grazzi ħafna u jiena nappella Naqbel miegħek, ġo. Thank you. Jiena nappella lill-ġenituri ta' tfal biex idaħħlu fihom dil-passjoni jekk m'għandhomx, dil-passjoni tal-futbol u jikkurawhom bil-għaqal. Il-futbol iffurmani mhux biss bħala persuna imma anki bħala saċerdot. U allura dak li ħadd jien nixtieq li ħadd ieħor jieħdu wkoll. Mela, grazzi l-Fader Hilary tal-intervent tiegħu illejla, grazzi wkoll il-Mark, il-Joseph, kif ukoll il-Karlo, Roberto, grazzi kbira wkoll tmur l-sponsors tagħna, Beauty Wisdom, El-Katalan, Michael's Butcher u The Barber u minħeġġukom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri il għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu il-Kamra Sportiv tkompli tikber u tkompli tifjorixxi. Mela dan il-programm għada filgħaxija ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna wkoll illi inħeġġilkom biex titlu tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi ikollna tista' tgħid ta' kull ġimgħa għada filgħaxija għaliex ovvjament minħabba li kellna dak il-problema fuq l-internet issa rridu naqdu l-intervista f'waħda biex imbagħad noħorġuha sħiħa wkoll jista' jkun li anke noħorġuha ripetizzjoni fuq Facebook għal min qed jarana live. L-appuntamenti li jmiss nhar il-ħadd filgħodu il-reazzjoni tal-Grand Prix tal-Brażil, anzi tal-Grand Prix ta' Las Vegas tal-Formula 1 miegħi. Botta u risposta jirritorna nhar it-tnejn Milan Juventus u l-MHA League, il-temi prinċipali ħanet diskutu previżjoni żejra minn titli li intom, ma nafx il-Fader irid jidħollha wkoll. Għandi supporter tal-Milan, Joseph, u għandi supporter tal-Juventus, Mark. Riżultat ta' Milan Juventus, previżjoni. Jekk jien nixtieq li jelpu Juve, ma naħseb kif qegħdin iċ-ċirkustanzi fl-aħħar ġranet. Jekk noħorġu bidrob daw il-plejers kollha mweġġejn hemm 7 prattikament. Naħseb aħjar ħanżommu l-qas ir-rekord ta' bla telfa li sejbni Joseph tiġa qalli ħajfraħ jekk jerbħulna. Joseph. Le, ovvjament bħala Milanist nixtieq li jerbħu l-Milan ovvjament, però Juventus tim li ma tistax tarmi, ġifieri, tim li għandhom għalli opinjoni tiegħi għandhom coach tajjeb ħafna. Jiena nittama illi nerbħu l-Milan jidher illi ħajkun hemm ir-ritorn ukoll ta' Gabbia Morata. Jidher illi peress li kellhom ħafna injuries fosthom ta' Bremer Vlahovic jista' jkun li forsi għandna vantaġġ żgħir, però logħba żgur dejjem tibda xejn b'xejn, kemm tispiċċa mbagħad dak il-bambin bisjaf. Ġifieri jiena ma noqgħodx ngħid ħanerbħu jew ħanitilfu, li żgur ħanibdew xejn b'xejn. Fader x'taħseb? Jiena naħseb illi tispiċċa fid-draw fejn żewġ timijiet qawwija kif huma il-Juventus u l-Milan meta tasal fi clash bejniethom bit-tattiċiżmu li jeżisti fil-futbol fl-Italja speċjalment naħseb tispiċċa fid-draw. Jew xejn b'xejn, jew 2-1 hekk ma nħoss li xi wieħed se jkun superjuri għal ieħor. Jiena apparti da tajjeb li tkunu tafu li jiena insomma timijiet li għaddejjin minn problemi kbar. Apparti il-Brażil number 1 problemi għandhom il-problemi tagħhom. Għax m'għandniex players. Manchester United
inżomm magħhom minħabba il-clash li kien hemm magħna mal-Hibs dak iż-żmien, għajt minn dak iż-żmien l-hawn nissapportjahom. U fl-Italja nżomm ma' tim bi problemi enormi imħabba il-flus, imħabba n-negozju, imħabba nuqqas ta' dak. U smajtu, neħħaw ġuġa 3 plejers żball wieħed wara l-ieħor tal-manager, mhux tal-manager, tal-owners tal-Roma, il-Friedkin. Daw żbaljaw meta keċċew il-Mourinho. Żbaljaw reġgħu meta neħħew lil Rossi u reġgħu żbaljaw neħħew tliet coaches fl-ewwel bidu tal-istaġun. Di turi nuqqas ta' serjetà fil-management ta' dat tim. Issa hemm biex jisalva l-problemi Ranieri bħala supporter u bħala bniedem verament li jħobb ir-Roma u jagħmel passjoni tal-futbol qawwija. Żgur il-baħt iżjed Marti ma' Karl Partris għaliex huwa supporter kbir ta' Roma. Mela sinjuri, nifqu hawnhekk għal-lejla mill-ġdid grazzi lilek Fader kien ta' pjaċir kbir illi il-lejla tingħaqad magħna. Jiena narakom il-ħadd filgħodu nisperaw illi bid-bissima wara xi riżultat tajjeb tal-McLaren mill-bqija niltaqgħu nhar it-tnejn għal programm ieħor mistensiela botta u risposta. Il-lejli tajjeb u ħudu ħsieb. Ciao, forza Fernando. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.